marching on, Ella Monjon! Kienet Ella Monjon ta' 12 sena mill-ħamru li serqet l-attenzjoni tal-ġurija u tal-pubbliku waqt is-serata tal-Malta Junior Eurovision Song Contest. Ella se tkun qed tirrappreżenta lil pajjiżna fl-akbar festa ta' mużika ta' tfal fl-Ewropa li din is-sena se ssir fil-Belarus. Inqas minn 24 siegħa wara li ġiet uffiċjalment iddikjarata bħala l-ambaxxatriċi Maltija għal din is-sena, Ella tkellmet ma' One News dwar dak li ħasset meta saret taf li se tkun li ġorri l-bandiera Maltija f'Minsk f'Novembru li ġej. Ma kont naf xejn x'qiegħed jiġri, ma bdejtx nara letteralment xejn, imma mbagħad wara il-ferħ kienu sabiħ. Ħadd pjaċir ħafna. Hija spjegat il-messaġġ tal-kanzunetta tagħha Marching On, blirika ta' Emil Kaleja Bejles u mużika ta' Cyprien Kassar. Bażikament id-diska tgħidlek li alla volja fil-ħajja tista' tiltaqa' ma' ħafna ostakli u nies li jistgħu iwaqqgħuk, għandek dejjem tibqa' għaddejja jkollok karattru sod. Is-serata tal-Junior Eurovision Song Contest se ssir nhar il-25 ta' Novembru. Always keep marching on.